Mela għadhom kemm daqqu l-5 nfakkarkom li din hija trasmissjoni diretta il-programm Komplimenti u nfakkarkom ukoll li tistgħu issegu ir-repetizzjoni ta' dan il-programm matul il-lejl. Bħalma qalu li jagħmlu dawn iż-żewġ ħbieb eżis tiegħi. Kif intom? Filli narawkom mal-lejl u filli qribu s-serk. Mela sal-lejla mal-lejla qed ġaraħ. Probabbli naraw żgur. Għalax ver kull filgħaxija ħana dejjem naraw repetizzjoni tagħkom. L-ewwel net ovvjament. Minti, Mlenti. U Marisa. Ġveri kollha ħbib tagħna u hekk. Eżatt. U apparti hekk, onestament. U naf, għax joqgħod jibgħat lill-messaġġi. U onestament ħanejda, vera programm ħelu. Vera Programm fresh. ħelu. U fih id-dettall. Aħna nħobbu d-dettall. Il-kamera u li turu hekk, vera fih id-dettall. Grazzi. Kif intom? Tajbin ħafna. Tajbin. Busy imma right. Fil-fatt Affarijiet intom sbieħ. iggerjati bħalissa għal kunċerti tal-Pride għaliex f'Settembru li ġej se jkun hawn dawn il-kunċerti jiċċelebraw propju il-diversità Ekku. u l-għaqda. Ekku, jiena ġejt afdat fil-produzzjoni tal-kunċert ta' Għawdex. Sewwa. Li se jkun? Li ħajkun fid-9 nhar is-sibt 9 ta' Settembru. Sewwa, Il-Pride sewwa. fiha xahar tim sħaħ ta' kunċert u Ekku, affarijiet, ġifieri mhux ekku. kunċerti biss, exhibitions, ġifieri u teatru li tista' semmi bażikament hemm kollox. Tajjeb, Jiena ġejt- ħalli naraw ftit. Ħalli naraw ftit propju din il-promozzjoni ta' Għawdex. Ta' Għawdex dan. Presentazzjoni ta' Joseph Ketkuti u Olivia Lilith. Ingħadu ma' Versatile Brass Band, Aiden, Michaela, Amber, Destiny, Danslab, Matt Black, Chiara, Pamela, Ryan Healy, Petra, Kinetic Dance Company, Moira Stafrace, Mara, Angela, Jackie u Cheryl, Kurrenti, DJ Chris Brown, DJ Devi P, Denise, Giada, Cantera, Martina Borch, Yada Dance Company, Sara Bonnici, Georgina, Jamville, Brooke, kif ukoll Glenvella. Narawkom. Spettaklu mimli daqs bajda se jkun. Ħajkun, ġifieri hemm produzzjoni kbira. Ekku. Ġejt afdat insomma dil-produzzjoni apart il-kunċert, ovvjament l-ewwel ħaġa il-qofol huwa il-marċ. L-ewwel marċ li ħajkun hemm tal-Pride huwa propju F'Għawdex. F'Għawdex. Ħajibda l-ħabta ta' 6 u nofs filgħaxija u mbagħad jissokt ovvjament il-kunċert, kunċert u qed nsejjaħlu jien. Għaliex hemm ħafna artisti involuti, hemm spettaklu ġifieri hemm Kunċert live se jkun. bil-brass band bil-Versatile Brass. Sewwa. Ġifieri apparti hekk ħajkun hemm ovvjament ukoll Zeffina, ġifieri hemm 4 kumpaniji ta' Zeffina li ħajkunu qegħdin jikkumpanjaw il-kantanti u l-kanzunetti. Sewwa. Ġifieri spettaklu ovvjament naqra pyros li ma jaqżux. Mhux Ġifieri konċertu ħan nitkellmu hekk, imma Sewwa. importanti li dak li jkun ovvjament qed inħeġġeġ ħafna lin-nies jiġu għal-marċ. Ġifieri il-marċ huwa importanti ħafna. Min fej se jibda? Ħajibda minn fej Repubblika mill-bidu tagħha, ġifieri ma nistax nagħmel riklami ovvjament ta' stabbilamenti. eżatt. Għax kienet jirġa'. Min fejn il-ġnien Randil, Villa Randil, Dawk l-akwati, dak l-akwati. u jibqa' tiela Ekku jibqa' tiela għat-tok. t-tok, fejn imbagħad fit-tok jistokt ovvjament il-kunċert bażikament. U ħajkun hemm spettaklu ġifieri kbir, Sewwa. dak li jkun free of charge u għall-familja importanti ngħidha di għall-familja kollha. Għall-familja Ġifieri kollha. daħan olqtu ġifieri il-mużika ħatolqod żgur. Se taqqat. Ħataqqat il-kulħadd l-tfal l-żar, il-żaża iktar ma Sa qod kwiet, toqgħod tal-40. Bella niġġimija. Ġifieri, għall-familja kollha bażikament. Eżatt, Ġifieri il-mużika eżatt. provajna nadattawa kemm jista' jkun biex nolqtu l-gosti ta' kulħadd u m'għandix dubju li dak li jkun ħajġi. Eżattament. Ħajġu ħajju pjaċir. Eżattament. Issa, se nerġgħu ibżax, ħanerġgħu nsemmu l-kunċert lejn l-aħħar tal-intervista tagħna. Intom żewġ persuni speċjali ħafna lija. Verament, verament, verament. Kif iltqajtu, Glenn u Sandro, li il-Pride ukoll ifisser ħafna likom din is-sena? Aħna fil-verità laqqana l-ispettaklu. Sewwa. Għax jiena kont nisfen u Glenn ovvjament kien. U għadek tisfen? Għadni. U mela. Għadni daqs kem kont, imma għadni. U Glenn kien ikanta u konnet neħdu sem ġewwa musical fi żmien Lilji Mediterrani kienu għadhom isiru. Iġifieri qed U l-tajnu minnek, qed ngħidu l-aħħar ta' Wieħed. All right, okay.
Kult għajna minn hemmhekk insomma, xuf fissa fuq dak iż-żmien. Fil-fatt qed naraw ritratt ta'kom verament għadkom żgħar fit-teens ta'kom. Forsi 20-21 sena forsi. Kien żmien ieħor Debi, kien żmien ieħor għall-komunità wkoll, ġifieri aħna qatt ma kellna kif taqbad tgħid dejjem kienna s-sapport tal-familja tagħna, ġifieri M'għandix dubju. dik tagħmel differenza kbira. Ġifieri U l-appell ta'kom għal dawk forsi bla dubju, ġifieri jien naħseb il-familja aħna dejjem kienna familja nitkellemek, ġifieri il-kelma nużu open-minded forsi nitkellemek, dejjem kienhom ta' support, ġifieri qatt ma raw kemm għalija u kemm għal ħuti personalment u anke l-ġenituri ta' Sandro. Ġifieri dik kienet għalina kienet ħanejdu hekk faċli. Kienet faċli. U naħseb dik kienet waħda mir-raġuni wkoll li l-mħabba tagħna forsi iktar kienet ma kellix xkiel. Ekku. Nista' ngħid, ġifieri. Ekku. Però nista' ngħid ukoll fuq dal-punt mhux kulħadd kien fortunat. Illi kellu dik iż-żożija wexa bil-mod kif għexni aħna. Eżatt, eżatt. Għalhekk insib spunt li huwa importanti niċċelebraw il-Pride, mhux għal-kuluri u ċibċifogu li jkun fiha, imma biex niftakru li mhux kulħadd sab il-ħajja Għataw faċli minn għadda għadu minn żmien emarġinat diffiċli. ukoll. U għadna sa żmien tal-lum. Eżatt, Insibu, eżatt, ġifieri għalhekk eżatt. tajjeb illi nitkellmu, ma nitkellmux biex niftaħru jew biex nuru kemm aħna kuntenti xejn. u kemm inna fl-imkien, eċetera, eċetera. Imma jekk nistgħu nkunu dak il-medium li nbex u għal xi ħadd. Jew Eżatt. nħabtu fuq qalb xi ħadd, qalb xi ġenitur. Eżatt. Li tkun iktar faċli taċċetta lil uliedu. Għalina dak huwa biżżejjed aħna ngħixu ħajjitna komdi, kuntenti u Jiena- ma nħarsu eżatt. li nsibu support ekstra minn għand ħadd, imma jekk nistgħu aħna nkunu dik il-farka jnuna għal ħadd ieħor għalhekk nagħmlu dawn l-intervisti bażikament. Jiena għalhekk ritkom hawn. Jiena għalhekk ritkom hawn miegħi. Nipprovaw. U jien dejjem ġifieri għax inti kollok issab il-ħbieb, ġifieri Eżatt. ħana kemm li għaddejna aħna ġifieri f'ħajjitna, isek il-ħbieb Debi. Illum anke dak iż-żmien aħna qatt ma kien hemm problemi, isek il-ħbieb isek jaċċettaw Dejjem, kif eżatt, dejjem. eżatt, Imma eżatt. meta jaċċettaw tal-familja, Dik hija it's l-iktar something ħaġa totally importanti. different, ġifieri Eżatt, li eżatt. jkollok il-familja, l-ommu kull missier. Li forsi inti jekk tħossok dejjem għandek komdu relazzjoni titkellem, tajba eżatt. dejjem, għax hawn min qed insemmek għax aħna ġenituri tagħna, ġifieri Imma forsi għandna anki relazzjoni tajba ikun hawn ħafna. min isib diffikultà anki sakemm jikser dik il-barrier Ekku. biex jgħid il-ġenituri. Ekku. Għalikom kienet iktar faċli. Li nħares lejn dal-punt ukoll għax ismin tagħna kien differenti minn issa u iktar awareness. Eżatt, Jiġifieri eżatt. ġenituri iktar żgħażagħ, hemm imnejn huma miftuħin iktar. Sewa. Imma xorta tibqa' jiena nara d-diffikultà tkun għax ġenitur fl-aħħar mill-aħħar dejjem jixtieq il-ġid u l-aħjar Għall-uliedu. Ma jfissirx li jekk ma jaċċettawhomx mal-ewwel jew isibuha b'diffikultà għax qed isibu problema bl-orjentazzjoni ta' wliedhom. Sewa. Imma għax qed jaħsbu illi wliedhom ħajgħaddu minn ċertu żminijiet, ċertu bullying, ċertu problemi li ħajaffaċċjaw ruħhom magħhom fis-soċjetà. Dik forsi U ta' jibżgħu wkoll. illi wliedhom ħajweġġgħu fejn kull ġenitur qatt ma jixtieq dik il-ħaġa. Eżatt, eżatt. Issa nerġa' ngħid, is-soċjetà nbidlet, jiġifieri iż-żgħażagħ tal-lum, teenagers, late teenagers, jiġifieri joħduha ħafna iktar b'kalma u relax il-ħajja, Eżatt, jiġifieri ekku. ma jsibux daqshekk diffikultà biex juru huma minn huma, huwa tajjeb. Ekku. Għax hekk għandu jkun. Ekku. Imma dak iż-żmien kien differenti u għalhekk naħseb illi l-barrier kien jinħass iktar u l-pass biex inti tgħid iddum ix-xhur jekk mhux is-snin biex taħseb biex tgħidha. Ekku, ekku. Intom fil-fatt ukoll wasaltu għall-Unjoni. Imbagħad ġiet il-COVID. Mela. Ekku. Għanna propja żwieġ, ġifieri għandna meta kienet dalet Ekku, l-Unjoni ekku, Ċivili. ekku, ekku. Mhux konna naqblu magħha ovvjament, għax dejjem kienet Imma mbagħad kien hemm iktar. iż-żwieġ, Imma eżatt. dejjem xtaqna li eventwalment ikun hemm iż-żwieġ. U meta daħal iż-żwieġ jisna kienet xi ħaġa kif taqbad, Awtomatika? Awtomatika l-ħaġa. Ġifieri aħna qatt qisu għalkemm kien hemm il-proponiment minn naħa ta' Sandro jisna qatt ma konna nitkellem nies ma ħajn iż-żewġ, ma isu automatically konna nitkellmu naqra l-emmula jew tkun qed konversazzjoni mal-ħbieb jew hekk u dik issemmija. So mbagħad isek il-proponiment kienet Ekku, il-ħajja. ħassir il-ħaġa. U Il-ħajja l-proponiment issa ma kienx Malta, Sandro, għadni Le, qed Le, dak niftakar stadni sew. kien. Kombinazzjoni, ma ta' ġifieri ma Veri. kienx maħsub. Ma kienx pjanat. Il-ħanoqgħod nsifru biex nagħmel proponiment. Ole, ole, Ġifieri ole. konna sejrin holiday Pariġi, kombinazzjoni fl-istess sena kienet għaddiet il-liġi ta' żwieġ. Sewa. Aħna isna l-ħajja kienet dejjem waslitna. Isem Isna ġew next step li Dejjem misħajjitna. flimkien, eżatt, għax intom dejjem Għax flimkien, kull meta intom. tkellem dejjem xtaqnija.
U għet might as well kif għedin hemm nipprova nagħmel xi ħaġa. Waħda ma sew ta' kien. Niftakar. Insomma, mbagħad kien wasal il-ġurnata tat-tieċ aħna żewwiġna fi żmien il-COVID u terġa' mhux għax żmien il-COVID. Kienet m'hemmx vaċċin. U fi żmien tal-ġettini wave li kienet l-iktar gravità tal-COVID nitkellmu. Pero jiena nħoss, jiena kelli l-fortuna x-xorti li nkun Faraħni, kellna preżenti. Le, li nkun hemm il-fatt naħseb li kien żgħir kien intimu ħafna. Ma nafx taqblu x'miegħi. Naqbel miegħek imma naqbel miegħek u kultant ngħid imma ngħidlek biex jisni nikkontenta ruħi, taf kif jisnik aħna u ta' tifhimni jiena mdorri, nkanta fit-tiġijiet, nżeffel in-nies, nara l-briju. Għad tibda tgħid jiena nixtieq li dak li jisna mill-ħaddieħor u nablu b'mod naturali nixtiequ għal tiegħi wkoll. Imma llum xin nitkellmu nħarsu lejha dil-biċċa xogħol, nibda ngħid naħseb isa kienet imdalla. Isa, għassa kif naqbad ngħidha x'tant kien kif għattejt intimu. U aħna kellna vera, aħna kellna nies li tant ma stajniex ikonna nies. Allora kellna nies vera jkunu verament tal-qalb. Big ta' vera. U kellna r-rimors illi kellna nies li xtaqna jkunu magħna u ma stajtux tgħidulhom hekk. Ġifieri aħna taf inti aħna se kellna nies li ħafna minnkom kontu mistednin waħedkom mingħajr irġiel mingħajr Ekku. Imma għalina kien li xtaqna li konna dik il-persuna tkun magħna. Eżatt. Ġifieri u mbagħad hekk iddeċidejna. Ġifieri kien moment ibes nkun onest għax emozjonalment. Naħseb fil-verità. Kienet xi ħaġa. Il-ġimgħa dieħla nagħlqu 22 sena flimkien. Naħseb dik Mamma mia! Kienet l-iktar esperjenza sabiħa li għaxna flimkien, però l-iktar li ħallit timbru mhux negattiv, tax fl-aħħar mill-aħħar iż-żwieġ dak li xtaqna pożittiva, imma l-esperjenza sakemm waslet il-ġurnata ma kienx sabiħa u faċli għax kien hemm ħafna stress mhux bżonju. Stress kemm finanzjarju, biex ngħid, kemm finanzjarju biex inti tkun tajt ċertu deposits u mbagħad li jkunu kbar, allura mbagħad tispiċċa li jisma' daw ħadd titlifhom jekk ma tagħmilix il-biċċa xogħol. Eżatt. U apparti kollox aħna dejjem kellna, ġifieri mhux qed ngħidha b'mod klixé. Aħna kellna żwieġ dejjem iż-żwieġ l-importanti għalina. Ġifieri aħna konna deċidejna li aħna konna diġà ressaqni għax fil-bidu konna żewġu f'April u bdiet il-COVID. Ekku, mela. Nagħmlux kon kollox magħluq. Fiex deċidejna t-tieni data, no matter what, diment li ma kienx il-gvern kien għalaq kollox. Eżatt. Ridna nibqgħu għaddejjin u jekk hemm bżonn nagħmlu iż-żwieġ bejnietna waħedna. Daqshekk kien importanti. Deċiżi u determinati. Fil-senna nagħmluh waħedna ġo kamra waħedna ġifieri dak kien il- Jiena nixtieq telespettaturi forsi Ara ġibx dil-biċċa, għax titkellem jien. Imma kienet sabiħa l-emozzjoni, ħan nisimgħu biċċa. Għal-ħajti kollha. Glenn u Sandro. Jiena fl-aħħar niddikjarakom miż-żewġin skont id-dispożizzjonijiet kollha tal-liġi. Aj, mhux emozzjoni. Emozzjoni. Ara jien. Mela, aħna illa ma naraħ dal-video, għat għabadni jek, nostalġija ħelwa. Ġifiri l-anniversarju fakruni. Fid-29, għax kont għanidilkom fl-20 le, fid-29. U fil-fat għana konna zilna 29 għalix propju dakinhar kena il-19 anniversarju tagħna. Allora mbatt jisna ridna, no matter what, nżommu ma dik id-data. U rigal wieħed sewa. Ekku, importanti, ma jkollokx dik id-data u dik id-data. Imma insomma, kien apparti avveniment ħelu ħanitkellem. Apparti minn hekk iżwieġ u hekk, jiena nħobb insemmi ħafna anke għal min qed jisma'na u forsi hawn xi ħadd li huwa daqsxejn ħajjar iktar minna jisma' dal-punt aħna meta ddeċidejna li niżżewġu għall-bidu kien fer u eċċitament u hekk imma meta beda joqrob iż-żmien u wasalna
fil-fatt li vera ħan iż-żewġu qisna ħassejna li ma konniex preparati, ma nafux xi tfisser id-deċiżjoni li inti tidħol frabta Ara, fiż-żwieġ. jiena nħoss kelli żewġ momenti f'ħajti fejnet this is the point of no return. Ekku. Kien xin l-istess dekinar tat-tieċ xin wasalt. U missieri il-mulejtih il-ġenna għalli xaġralek għax bdejt nitrijet mir-rasi s-sajja. Mistrina. U darbaħra meta kien ħajkolli l-Nikol dik żgur the point of no return, ma tistax terġa' lura. Però ma jiddispjaċini xejn. Le, imma Tefan, għandna Tefan. Diment li d-deċiżjoni tkun għax inti tkun jien naħseb li jiġri jekk għax tkun committed. Aħna committed, tipo, inti Se nagħmel imma xi ħaġa tajba. għandek promise u titi tżommu. Ekku. Jekk għad tidħol għalli bla promise, Verament. jekk għad tidħol għal-party, noqgħod nagħmel party. Però Tefan naqra f'pożizzjoni hekk dak il-ħsieb. Illi tefanna ħafna dubji jekk aħniex ċerti mill-punt, naħseb tant konna ċerti li dak li rridu nagħmlu. Li tixtiequ tagħmluha. Illi tefana f'post illi tipu ma niddejjaqnux ngħidu kellna nfittxu l-għajnuna. Biex naraw jekk dak li deħlin għalih huwiex vera dak illi aħna rridu għal xulxin. Fil-fatt jiena vera Li jkun għal dejjem. Illum nappellati, ġifieri, naħseb issa iż-żwiċijiet għaw tiddeċidi tiżewġ bil-knisja biċ-ċivili, għandek il-libertà tiegħek, imma nemmen illi min bħalna iċ-choice tagħna hija li biċ-ċivili rridu niżewġu li għalina twas fajn li niżewġu biċ-ċivili, tajjeb li jkun hawn li naħseb diet mawx u din appella ġifieri għall-awtoritajiet u kelli l-opportunità wkoll li nitkellem mal-awtorità u nuri l-ħsibijiet tagħna, ġifieri mhux l-ewwel darba. Li jkun hemm preparament. Li min jiżewweġ biċ-ċivil għandu jkun hemm xi tip ta' kors, xi ħaġa illi dak li jkun jipprepara. Li tajjeb li ngħidu li l-Knisja toffrih il-korsijiet ta' kana. Imma għandu jkun għal kulħadd. Li kakana, apparti reliġjon, turik l-affarijiet ċivili, finanzjarji, il-liġi, fil-verità. Jekk ma tiġikx minnek biex tkun tafa di, m'hemm ħadd li jgwidak. U aħna dik ħassejnija. U forsi minna ħatana. Aħna konna forsi maturi bizzejiet, u daqshekk open bizzejiet ma' xulxin aħna li isma' ridna nsibu l-għajnuna biex isma' ġaħat jgwidak għal xi ġdieħel. Ekku, Inti fem? U għamilnija u ma jiddispjaċina xejn li għamilnija. Tidħol kif tagħmel. Komplejna clear frame of mind. Imma, ġurnata tipika tagħkom it-tnejn. Min jħossib it-tisjir, min jagħmel it-tindi? Mit-tisjir ma nixbobbi. Ma nħobbux insajru aħna. Ma nħobbux insajru. Le, ma ħafna. Għax jiena ġieli rajt ir-ritratti ta' xi ħaġa li maħruqa. Iva, sfortunatament. Issa hemm xi ħaġa tissalvani naqra, ma sax ngħidha xi mħabba reklami ovvjament. Imma s'issa qed nikkopja bija. Biex tafas buttuna u imma l-menu hemm u għandha l-ħin. Il-ħajja. Normalment nitfa' xi ħaġa ġol forn u l-ħin ma nidix kasu. taħraq għodejja. Għoddejja waħda nitfa' kollox full u ninsa li dal-ħin tittamlu temmini, sa nitfa' full. X'sija u nofs. Imma insomma, it-tnejn aħna ma nix gwappi fil-tisir, imma insajru every now and then, xi ħaġa lajk jisnekku hekk insajru ġifieri. Normalment l-inizjattiva joħodha Sandro, ġifieri għat-tisir, imma it-tnejn middu jdejna, imma ovvjament Sandro. Ara, inti kreattiv ħafna fil-mużika, imma Sandro kreattiv ħafna. Flas li l-ħinijiet tiegħu Glenn ma il-ħinijiet li jaħdem ma jagħtuhx iċ-ċans. Li jħossib id-dar, li jħossib daw l-affarijiet, ġifieri. Għax ovvjament għandek studenti, għandek il-kant fil-għaxija. Ħafna drabi aħna niltaqgħu ftit ħin fil-għaxija. Għax imma li naħraġ għax-xogħol jiena naħdem fi-skola u jkun għadu riqet għax ikun daħal tard. Ma li jiena naħsal id-dar u joħroġ għax-xogħol, ġifieri l-unika ħin li niltaqgħu ftit ħin fil-għaxija. Sakemm ma jibqax għaddej u hekk. U ġieli Pero inti u kol tisapporti ħafna jekk jinna fandu gik ximkien. Eko, niprofa. Jina fuq ek. Għalma namlu jilu Matthew, ġifiri dak u importanti ħafna. Sandro, il-right hand, il-left foot fuq kollu, ġifiri f'kull ħagġa li nagħmel.
Fil-fatt nħossni stramp. Sewa. Nħossni ġili per eżempju jkolli xi gig jew xi ħaġa tkun partikolari, mhux ngħidlek tkun partikolari li Sandra per ma jkunx jista' jiġi dak il-nhar per eżempju inħossni. Tħossok mitluf. waħdi. Ekku, għax jiena jiġrili l-istess ħaġa. Nkun rridu miegħi, nkun rridu Matthew miegħi. namlu- Nkun rridu namlu miegħi. l-istess Ġifieri hija xi ħaġa sabiħa, ġifieri u waħda minn raġunijiet ovvjament li U qed nieħu gost li qed issemmi di tridu miegħi għaliex fl-2011 meta inti rappreżentajt lil Malta fil-Eurovision Song Contest f'Dusseldorf jien kont hemm. Sandro kien parti mit-tim. Kien parti Ħanaraw mit-tim. ftit, ħanfakruhom Fuq it-telespettaturi. wara ara hissen. This time it's all up to you. You can love sometime. Love is strange and heavenly as you surrender. Love begins within ourselves. It makes up our lives. Hold on to what life brings you. Just to be who you are. Into it too. It's all up to you. Why? Show it in your heart. Love me like I love you. Why? And it's all we get to live. Time to set your heart free. Change the pain away. Move on and don't give it. This time it's all up to you. You can love it sometime. Don't try to judge me. You don't know how I feel. Iġ memori. Eh? Konna t-nazar. Taf kemm Asli ħiet ma kelli. Taf kemm għadda u 12 sena Ma diġà. kellekx liħja, u inkelli iktar xar. M'għandekx taqtaw qasir ukoll. Dakka ovvjament, dik kienet iktar speċjali għalija, ovvjament kien hemm Sandro u jina il-tim li kelli fil-Eurovision kien kollu Malti, mamun mill-bib tiegħi wkoll, ġifieri jiena rrid dik il-family, jiena hekk magħmul fid-dinja f'kollox. Inħobb dak l-ambjent tal-familja, nis tkun tafhom, Eżatt. għax tħossok iktar qed kif. Eżatt, eżatt. Ġifieri esperjenza jnija sabiħ. Esperienza sabiħa ħafna. U l-Eurovision ħafna stress, allura importanti li tkun. Stress ta' ma snejt stress sabiħ ta' ġifieri. Le, stress sabiħ. Ikollok il-momenti tiegħek imma. Imma sabiħ li tkun ma' nies li tħossok Għalek, Jagħmel mux għalek, differenza. ġifieri, għalek, Imma, esperienza ħelwa. barra l-Pride, issa fl-aħħar se nerġgħu nuruhom ukoll il-filmati u l-posters, hemm xi ħaġa oħra preparata? Jara, jien bħalissa l-ewwel net Jew xi ħaġa li tixtieq ħafna l-boddeb ġifieri għandi sena d-dieħla il-pjan 24 action ġej xu ġej ġifieri għandi imma ma sa ngħidlek isma' 5 snin oħra, 10 snin oħra. Le. Ma tantx għadni naħseb daqsi qabel kont. Naħseb ta' mhux le ġifieri hemm affarijiet li ngħid isma' diret nagħmilhom sa within 5 years. Imma mhumiex affarijiet iktar tagħna. Sewwa. Affarijiet tiegħi personali tal-karriera ma tantx naħseb ħafna fit-tul. Kemm toqgħod fuq il-pariri ta' Sandro? ħafna tam. Fuq kanzonetti u affarijiet ta' look, per eżempju jien. Kollox Kollox għad li Ħibqija xekta. Ħibqija jitlob il-parir ma bħad xorta jagħmel tiegħu. Jagħmel Affarijiet ta' tarazzo. kalim, affarijiet ta' mużika. Firmeti kolli kanzunetta ġdida, per eżempju jien, u ħajs maħħalewel, jew kolli ġili. Affarijiet ta' klijenti tiegħi li nuħsib fuq il-coaching u jkolli bżonn nieħu naqra dejjat ta' pariri ta' widna barranija. X'inti kultant aħna bħala mużiċisti eżatt. jisna naraw ċertu teknika, ċertu biased. affarijiet, u tara t-teknika biss kultant. Eżatt, Għal eżatt. kanti kollok bżonn widna barranija biex tgħid barra u dan għandu Lanzu, il-widna. jiena ma nid- Sandro għandu U ma l-widna niddejjaqx imma ngħid. u jgħida. Il-verità. Verità. Le. Le, Ngħidha kif Il-verità. inħossha kif inhi. fil-fatt ġiri, Ġifieri- għana ħażin. Ħażin. Għat nistenneja xi ħaġa minn għandu nistenna xi ħaġa hekk. Pożittiva? U jkun vera blant li bom li tipo il-mistrina jienu ma taf kif dinara nara. Imma ma ħafna kollu raġun. Kollu raġun. Kollu raġun. Dik- U meta niġi għall-outfits u hekk pereżempju jiena mhux ħafna drabi, dejjem joħod li ħsibu, ġifieri ngħidu spandi bżonn outfit u jar kif jaqqadili u whatever, ġifieri
Ġviri, Ekkont qed ngħid iġi kreattiv ħafna Sandro anka fid-dekorazzjoni tad-dar. He's the best, ngħidlu. Jena dar inħobba ħafna. Ġifiri kolli noqgħod dejjem il-ħin kollu d-dar, noqgħod il-ħin kollu d-dar. U anki l-mod kif tarma, l-mod kif tpoġġi l-affarijiet, ġifiri toġobni ħafna. Il-taste kif jgħidu l-Ingliżi tiegħek huma importanti ħafna. ċemplu fuq. Nej, wieħed ngħid nejza ma' disa, wieħed 5 jew 6. Intant, imma ħarsa biss Ħarsa biss. li inti kellek l-unur li tirbaħ l-ewwel edizzjoni ta' Mużika. Ekku. Meta semaħħa Sandro, kompożizzjoni ta' Filip Vella u klim ta' Joe Julien Waħda minn Farrugia. raġunijiet li għalfejn għamilta. Eklu, dis-song tirbaħ. Ma Waħda. kontx naf x'kanzunetti oħrajn kien hemm, qatt ma tista' tkun taf. Sandro Pero semaħħa l-feeling, x'inhi Sandro kien l-ewwel wieħed li smajta għaxina, ovvjament tlabta meta Kont għadek meta kantajta, avviċinawni nimmaġina. kienet mużika biss. Ekku, melodija. U jnet nismaħu nkantaw. Ovvjament inqaldaw mhux ħanidlu melodija biss. Fi dak l-ewwel viewer li jiena qudiem id-dar u tinkanta biex iħoss il-feelings u jisma' l-melodija sew. U kienet waħda minn raġuni li aċċettajt nagħmel kanzunetta lix kienu li għalli isma' doġobni, rekordja id-dimo malajr u kont batt familjari jekk biex nara naqra Il-feedback? barrani. Tajjeb. U kien hemm good feedback u bekk waħda minn raġuni li tħalt U telqet minn hemm. Ħana raw silta minna. mill-video. Sun kuntijek, id-dellan il-fuq minn il-art, is-saħħarni kif mill-ewwel darba saħħart, ebda rabtiet ma jelbut għan ilitna. Dak li tfisser għalija, skulli ħadd ma jibmu li fien, qalbi tfawar, fjamma li titħeġġeġ nirien, qatt ma nkun jien, da smeta nkunu bejnietna. Kull darba li tkun hawn, ħefa kbira kontra l-ħin. Jitwaħdu n-nifsiet, suritna melusi. Fuq spalti nħossu ftik mixtiqin, xewk is-sensazzjoni. Idejk iż-żers u fuq ibħa xemx fil-ksir. Ħarsa biss nkun tiegħek, id-dellan il-fuq minn il-art, is-saħħarni kif mill-ewwel darba saħħart, ebda rabtiet ma jelbut għan ili. Memori, ħelwin. Memori video verament U sabiħ. li kien dal-video, fih ħafna xogħol. dal-video partikolar, da kien one shot video. Ġifieri, Sewa. jekk biddilt, per eżempju, kont biddilt darbiet, hemm Sandro ovvjament dejjem miegħi, wara l-kwinzi kemm ninnetlaq minn ġol kamera qed inbiddel biex jemmur għan-next Għaliex dan tajb li One shot ngħidu video. li dejjem il-kamera dejjem baqgħet iddur ma nqataqax. Sal-aħħar, ma taqtax. U mbagħad fidek bil-rehearsals tiegħu, Eżatt. u mbagħad ġifieri konna minna ġimgħa rehearsals u ġurnata qabel ix-shooting kienu the final touches, kienu bil-props u b'kollox. Ekku. U niftakar on the day u mbagħad dak kien miġbud mal-lejl. Sewwa. Xil-den il-shoot tiegħu ġifieri xil niġbdu il-shoot tiegħu. Tiġbed il-filmi. Ġbet il-filmi tajjeb mill-11 ta' bil-lej kien niftakar ġifieri beda tlaqna waħda wara Bqajtu l-oħra. għaddejjin sa fil-ħodu Sa xi nimmaġin. tlieta ta' filgħodu. Xi Sa kemm intoġbot waħda li kienet għax imbagħad inti ġbida, Eżatt. tidħol tara, U u tgħid isma' nistgħu nimprovjaw. Eżatt. U dik kienet l-ewwel ta' qabel laqas l-aħħar waħda l-aħħar. Mamma mia. Imma kienet esperjenza anke lija għax kienet isa Żgur, bla perform dubju minn ta' żejt xejn. kif. Eżatt, għax bqajt għaddej. Nerġgħu mmorru għal Pride. Inti barra kunċertu. Se jkollok ukoll kunċert ma' Ember. Mela. X'tajdli dwar dan? Mal-ħabiba. Il-kollaborazzjoni intu Ember, Dis-sena ġiri, sama. Iddiw id-do. ħadmet ħafna. Isa jek, il-bicċar tal-Eurovision naħseb ġit kif ġit, isa ġit tajba, ovvjament, ħdimna li ħdimna ħafna li. U jisa raġaw avviċinawna dal-kunċert
Sewa. U ħanamlu fl-imkien, ħajkun fl-14 Ta' Settembru. Settembru, ovvjament, waħda mill-ġranet illi fost l-avvenimenti kollha li hemm tal-Euro Pride, u għana ntellaw konċert ġewwa Pjazza Tritoni, Ekku. il-Belt Valletta ħajkun hemm stage, kuljum ħajkun hemm xi attività fuq dak l-stage. U tagħna ħajkun fl-14 ta' Settembru. Ħankun ovvjament ħajkonna magħna band, kollox live, ħajkonna l-backing vocals magħna. Ħankun November, ġifieri qed nippreparaw ġifieri konċert Hello, konċert ro ħansejħulu hekk, ro ħafna. Ro, imma ħajkun l-istess għall-familja kollha, Tajb. imma sing-alongs, ġifieri Qed issemmi sing-along. Affarijiet li għandu peċċir inkantaw flimkien. naf- Ġifieri nħaġġu li niġu ovvjament jiġu jara. Naf li tibbuttjaw il-xulxin. Left, right, and Non-stop, center. Ħalaħwa jinawi. U bla dubju, nardin tuwila, nerġaw fuq il-park narġenti għax ġibottita. Daqsek. Mela ħanaraw ftit il-verżjoni ta'kom ta' Desire waqt li intom prezentajtu propju l-festival għal Eurovision ta' din is-sena. Ħanaraw. Tisfel kanta u taqbes ta' stikikum maħbubin. Trid tħares fis fajnej l-imħabba. Ejja naqbdu jdej xulxin. Fuġi waħda il-kun ngħidu dawn il-kliem ta' twil. Dejjem rittek, Dejjem xtaqtek. lilek ħabbejt. Take me up, take me down, take me into your arms. Spin the magic of love with one word, with one smile. My desire runs deep, and I'm losing sleep. I wake up to the light. You're the key to my heart. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Deep and weak is a feeling that can be missed. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Deep and weak is a feeling that can be missed. Desire, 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 love. Ħafna xirna mela dik il-performance. Ħafna kelkom show verament spettakolari. ħafna xirna mela. U dertu anki fil-prezentazzjoni, kontu naturali ħafna. Provajna. U le, Ħatpeċir, Dintu tajjeb Dik kienet flimkien, ħafna. esperienza. Kif taqbattejt, jien ma dik kienu ċemplu li konni t-lob tomli li fiċemplu zgur, mċirra namberu. I mean, ġili prezentajt xi affarijiet żgħar, imma avveniment fuq dik l-istaffa taf kif. Imma dak kien naħseb kif taqbattejt li tkun naturali kemm jista' jkun taf kif. meta inti qed taħdem ma' xi ħadd li tħossok komdu miegħu, dik hija l-iktar ħaġa importanti. U it-tnejn li huma għal dik l-esperjenza u glenna għal kull ħaġa li għamel. Il-kemistrija bejniethom. U jitfa' ħafna enerġija f'dak li Ejja, m'għandix daħal għalih. dubju. Jiġifieri ma jmurx ġast hemmhekk alright light u ħanippreżenta. Eżatt, le, ma tistax. Jitfa' ħafna enerġija u Ma xogħol tistax. illi għalhekk ħafna drabi. Qabbat l-istress il sembra. Ma jina ħallih jaħdem. Il-punching bag Le, ma Jitfa' ħafna enerġija u għalhekk ħafna drabi joħroġ riżultat pożittiv. Inti meta tkun preparat u ġvera, l-iktar ħaġa importanti. Ħad gost ħafna nitkellem magħkom, grazzi li ġejtu. Grazzi li. Femna Grazzi li, falta l-istedina. Bil-qalb kollha. il-komplimenti. Grazzi, Halloween, grazzi. Mela, ħanerġaw nfakru għom naqra għedin naraw propju, ħalli nerġaw nitlob il-reġija, nerġaw naraw propju dak il-filmat tal-kunċert tal-Pride Fawdex. Mħabba u gwaljanza anke f'Għawdex. Nar is-sibt 9 ta' Settembru fit-8 ta' filgħaxija inaqdu magħna fir-Raba ta' Għawdex għal serata mimlija spettaklu bl-aqwa talent lokali bi preżentazzjoni ta' Joseph Ketkuti u Olivia Lilith. Inaqdu ma' Versatile Brass Band, Aiden, Michaela, Amber, Destiny, Danslab, Matt Black, Chiara, Pamela, Ryan Healy, Petra, Kinetic Dance Company, Moira Stafrace, Mara, Angela, Jackie u Cheryl, Kurrenti, DJ Chris Brown, DJ Devi P, Denise, Giada, Cantera, Martina Borch
Jada Dance Company, Sara Bonnici, Georgina, Jamville, Brooke, kif ukoll Glenvella. Narawkom. Min kien dak l-aħħar wieħed? Glenvella. Mela l-appuntament ta'kom il-telespettaturi, ovvjament, il-poplu Malti wawċi kollu, għalma Glen u għalma dawk l-artisti kollha fil-Pride Fawdex nar Is-sibt, 9 ta' Settembru. Fil-6 u nofs ikun hemm il-marċ. Ekku. Umbat jissokta il-konċert. Tajjeb. Glenn u Sandro, Grazzi lilek. grazzi ħafna, nawguralkom minn qalbi. Grazzi. U nittama li mandu mux ma niltaqaw għalix. Vera. Vera. Konti Dejjem ħafna ma vera konna niltaqgħu. niltaqgħu. Veru, verament. Mela, semmorru għal ftit riklami, imbat niġu biex nikkonkludu l-programm.